Fil-Lussemburgu l-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard tagħmel il-pożizzjoni soda ta' pajjiżna favur il-proposta tal-Kummissjoni Ewropea biex tiżdied il-preskrizzjoni f'reati ta' abbuż sesswali b'mod partikolari dawk li jinvolvu l-itfal. Waqt li attenda l-Kunsill tal-Ministri Ewropej għall-Ġustizzja fejn ġiet trattata din il-proposta direttiva fil-ġlieda kontra l-abbuż sesswali u l-sfruttament sesswali, il-Ministru Malti laqa l-armonizzazzjoni tal-qafas leġislattiv. Dr. Attard stqar li l-abbuż u l-sfruttament sesswali, speċjalment meta jinvolvi l-itfal, huma reati gravi bi ħsara riversibbli lill-vittmi. Għaldaqstant qal li b'mod ġenerali Malta tilqa r-rispons b'saħħtu u effettiv propost mill-Kummissjoni li inkludi estensjoni tal-perjodi ta' preskrizzjoni u anke jieħu in konsiderazzjoni żviluppi bl-intelligenza artifiċjali. Fost it-temi li ġejna mitluba niddiskutu fil-Kunsill tal-Ministri tal-Ġustizzja kien hemm il-proposta tal-Kummissjoni li tiġi rivalutata d-direttiva kontra l-abbuż sesswali u anke trattament sesswali tat-tfal. Hawnhekk ilqajna l-proposta li qed tagħmel il-Kummissjoni għax nemmnu li hija waħda ambizzjuża li tindirizza b'mod effettiv diversi aspetti, inkluż l-aspett marbut mal-preskrizzjoni tar-reat, l-aspett tat-teknoloġija u anke l-intelligenza artifiċjali. U għannota li liġijiet Maltin tiġa jikkriminalizzaw materjal ta' abbuż sesswali ta' tfal iġġenerat bl-intelligenza artifiċjali, però tenna l-impenn ta' Malta li taħdem fuq kwalunkwe tibdil biex kompli jissaħħaħ il-qafas leġislattiv nazzjonali u bekk tkompli tittejjeb il-protezzjoni ta' vittmi potenzjali f'dan ir-rigward. Fuq l-aġenda tal-Kunsill tal-Ministri kien hemm ukoll dibattitu dwar il-proposta tal-Kummissjoni li qed tipproponi regoli ġodda għal rikonoxximent tal-istat ta' ġenitur fost l-istati membri tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Attard fisser din id-diskussjoni bħala waħda importanti u dan għax jitrattaw l-istabbiliment u r-rikonoxximent tal-istat ta' ġenitur f'każi ta' maternità surrogata f'sitwazzjonijiet transfrontieri u tenna li lan ta' dan ir-regolament biex jiġu provduti salvagwardi adekwati li jsaħħu il-protezzjoni ta' tfal f'sitwazzjonijiet transkonfinali u li tkun żgurata l-protezzjoni ta' drittijiet tagħhom. Il-Kunsill tal-Ministri inkluda wkoll it-traffikar ta' droga u l-kriminalità organizzata fost oħrajn.